U aħna Fabrizio biex jamlu lek kuraġġ b'mod ta' sorpriża ġejjin kantanti biex jamlu lek kuraġġ. Għandna grupp ta' kantanti noħorġuha ma' barra li kantanti fostom il-mama ta' Fabrizio u ż-żewġ ħutu li ġew hawnhekk ukoll biex jagħtuh support. Forsi jiġi ħdej il-mami Fabrizio hawnhekk. Għaliex issa se nagħlqu din il-parti qabel ma nibdew niddiskutu, se nagħlqu din il-parti Fabrizio b'sorpriża żgħira oħra. Fuq kliem ta' Alfred C. Sant u fuq mużika ta' Rea Ġus, daw il-kantanti kollha, ringrazzjament speċjali għall-arranġament lil Filip Vella u John Vella, daw il-kantanti kollha se jkantawlek lilek b'dedika sal-aħħar nifs. Fidla moħbija fi skur tal-lejl, ħsibi bisfik u f'dik il-weda fajnej. Moħi jistejqen kux ħin narak, inġ mara ferħ modija wartu żar. Kien hemm is-sejħa dik li l-qalb tant tixtieq, fjamma li turi triq. Sal-aħħar nifs flimkien, qalbi sal-aħħar tarf ta' żmien. Dejna bħaħbib, sibna lena u tgawdija, ġenna lina tnejn. Sal-aħħar war ta' ġnien jisma' legu fil-bord sa' tmien. Lilek ħabbejt, qalbi raħ għaldejjem, lilek u bħalek xejn. Inti kullana ta' tifkiriet, kux inti tbissem din sa' kull inkwiet. It-toroq tagħna miksija fjur, għatini dejn kull ħallet dinja ddur. Il-kwikeb żgħar li jagħtuk l-isbaħ ġejjin, Ingawdu intu jien. sal-aħħar nifs flimkien, qalbi sal-aħħar tarf ta' żmien. Dejna bħal-ħbib, sibna lena tgawdija, ġenna lina tnejn. Sal-aħħar waqt tal-ġnien, nisma' legu fil-bogħod sa' tmien. Lilek ħabbejt, qalbi raħ għaldejjem, lilek u bħalek xejn. Sal-aħħar nifs flimkien, qalbi sal-aħħar tarf ta' żmien. Bdejna bħal-ħbib, sibna lena l-tgawdija, ġenna lina tnejn. Sal-aħħar
lilek ħabbejt qalbi